il-gvern huwa maqtuh mir realtajiet tal-awċin. Ekstar ix-Shadow Minister għal għawde xelik fl-attivita politika tal-Partit Nazjonalista fid nadur fejn il-Deputat Nazjonalista fakkar kif il-Gvern injora totalment li, -fil fil -li, -li l fil-ħidma u kif fil-Budget mux tal-li ma kellux kapitlu dedikat għalih, izda saħan sitra l-Gvern naqqas il-nefqa kapitali għal għawdex baxra fil-mija. Tra' jis li fisser li il-gvern għanqaset jinduna li għawdex għandu jiġi indirizzat b-mod separat minn Malta minħabba l u l-bżonni differenti il-li għanda din l-gżira. Fi' diskorsja u l-eksbolġ fakkar li għawdex għadu minna sptar ġenerali ġidit u li il twil fuq li xkaffa. Fejn sa' sitra tra' fakkar li għapart li il-gvern l-sptar ġenerali, nesa u kol il-bin il ġdid tal-orti fa' u il-proġett tal-breakwater f'Marsalfon u insista li minn kejja li l-gvern berba miljoni ta' euro fl-iskandlu tal-isptarijiet, naqas milli jinvesti vapuri ġodda tal-Gowdzow Channel fil-waqt li jtjon fuq l-eluf ta' euro kuljum fuq il-vapur second hand Nikolaus. Bix non fuq eluf ta' kuljum fuq uffiċu li muxet jintuż għal-Gowdzow Channel Iva għal-emmek għanna flus, bix nġibu vapur ġdijt għal-għawdex mannix flus, prioritajiet. Hazina ta' gvern laborista. Elix Borċ tenna li il-Partit Nazjonalista dem ħadem għal-għawde xu proġetti li għadhom jitgawdow sal-lum. Il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlamento Ewropew Mirjana Kalleja testa ferrata denoto minna taħħa enfasizzat l-importanza ta' sbtar ġdijt fawdex kifu kol sbtar saħħa mentali. Il-helpline tas saħħa mentali irġivit aktar minn 10,000 telef telefonata fl-ħar sena u nofs. 27 persuna mietu b-suicidju fil-sena 2023. Matul diċembru li għadda bis, 170 persuna daħlu l-emerġenza tal-isptar mater dej bi problemi ta' saħħa mentali. Nasapawek nistaw naraw sinjuri kem verament għanna problema f'dan is settur Jeħtieġ darba l dejjem illi dan is settur nieħduh verament bis-serjetà. Iżda madwar 11 il sena issa Li ġejna mwedin s-sptar ta' saha mentali fejn sissa danu kol għadu ma s Il-kandidata nazjonalista t-kelmetu kol fuq iż-żazah li għet u sfidi li għet jimbuttom sabiex jitilqu l-barra minn s-shtutna. Dan għaliex huma mkwetati fuq is-saha, iż-żieda eċessiva fil-popolazzjoni, nuqasta opportunitajiet, il-pagi, l-ambjent u it-traffiku u għaleku uħossu li ma għandum xtri uħra għajri li jitilqu u min pajizna. Fi diskors ta' ħajja fakret u li l-gvern ta' Roberta Bela muxet jati garanzija u ċertet fuq il-pensjonijiet u fakret illi na asmi li l-gvern naqas mill-li jatċerta li li ġejjin il-pensjonijiet se jibqaw jina